F'Għawdex teżisti problema kbira ta' droga u alkohol tant li kważi dawk li ma jeħdux droga huma kkunsidrati bħala mhux normali. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Oasi Noel Sherry f'laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal Għawdex illi fih ipparteċipaw deputati nazzjonalisti Chris Sajdu, Kevin Kutajjar u l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Noel Sherry saħaq illi l-kokaina saret problema enormi f'Għawdex waqt li qabel kienet l-eroina l-problema ewlenija, fl-2019 kien hemm nofs il-persuni li jagħmlu kuntatt ma' l-Oasi li kellhom edukazzjoni sekondarja waqt li 16% attendew ukoll l-università. Noel Sherry qal li fil-perjodu tal-COVID-19 taħlet biss persuna waħda għal kura. Is-CEO tal-Oasi kompla li l-problemi soċjali li kienu jeżistu Malta illum jeżistu f'Għawdex. L-abbuż tal-alkohol żdied fejn in-nies li jidher li għandhom problema ta' kokaina fil-fatt ikollhom problema akbar ta' alkohol li huwa aċċessibbli daqs il-kokaina u sejjaħ l-alkohol droga legali. Oasi, Setqa, Caritas u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikjatrija ikkundannaw l-introduzzjonijiet tal-kannabis għal skop rikreattiv għaliex id-droga ma tistgħu m'għandha qatt tkun mezz ta' rikreazzjoni. Il-Kumitat tratta wkoll problemi fis-saħħa mentali f'Għawdex minħabba l-COVID-19 fejn Xavier Grech, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-NGO Żawċin, qal illi l-assoċjazzjoni ma tħossx illi l-Gvern kien proattiv biżżejjed għal dan is-settur.